Inti djamant f'nofs il-Mediterran, għawdex int biss, tatini s-serħan. Dan huwa vers mill-kanzunetta tal-grupp Awċi The Tramps u ta' bilħaq għawdex huwa mfittex minn bosta anki f'dawn il-festi. Fil-fatt l-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu sostniet li dawn il-jiem ta' festi kienu ferm tajbin għan-negozjanti Awċin li kienu biċċoħob stajba mill-kummerċ ġenerat mill-influss ta' eluf ta' nies. Jidher li kien perjodu tajjeb, anke jekk fil-ġranet tal-viċin il-miliet kien xi ftit maltemp wara ġranet tal-miliet, però jidher ukoll li da ma qatax il-qalb tal-suq domestiku u l-Maltin li qasmu wkoll biħġarhom lejn Għawdex. Min-naħa tiegħu Franco Ċangura, organizzatur ewlieni ta' Bethlehem Fajnsielem, irrimarka kemm eluf rifsu l-gżira ta' tliet oljiet u fl-istess ħin daru l-presepju li baqa' attrazzjoni unika sena wara l-oħra. Mit-23 ta' Diċembru sa' 26 ta' Diċembru għandna fidejna statistika ta' kemm qasmu nies bil-vapur ta' Gozo Channel. Il-numru jaqbes il-55,000. Aħna wkoll konna qed inħissuha fil-proġett minħabba lat kbir ta' nies ta' viżitaturi. U konna qed naraw li kull ġurnata qed iżżid u l-qofol tagħha kien fis-26 ta' Diċembru li b'kollox qed naraw li biżna kważi il-35,000 ruħ f'dawk l-4 ijiem. Fuq kollox fost l-Awċin jispikka l-ottimizmu li anki il-festi tal-ewwel tas-sena se jkunu tajbin daqs dawk tal-miliet. Il-feedback li għadna mis-settur tal-akkomodazzjoni jidher li dan il-weekend li huwa extended weekend peress li l-ewwel tas-sena ser taħbat Monday, allura ġej extended weekend jidher li huwa perjodu busy, anke jekk ikun hemm xi kanċellamenti minħabba diversi raġunijiet. Dawn il-kanċellamenti wkoll jerġgħu jittieħdu minn request oħra u kollox ma kollox jidher li ser ikun andament tajjeb.